Raħal ġdid magħruf ukoll bħala Casal Pawla qed jiċċelebra l-400 sena mitwaqqif tiegħu mill-Gran Mastru Antoine de Paul fl-1626. Għal dan il-għan tħabbru ta' avvenimenti kulturali u edukattivi organizzati mill-Kunsill Lokali b'kollaborazzjoni anke ma' organizzazzjonijiet mhux governattivi. Id-dettalji tħabbru fil-Kappella Storika ta' Santu Baldesca mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli, is-Sindku Jason Silvio u d-Direttur Artistiku Joe Julian Farrugia. Zerafa Civelli faħret l-inizjattiva u enfasizzat li l-għanu li jiġi mfakkar dan l-anniversarju fil-waqt li jiġu provduti esperjenzi ta' kwalità għal-residenti u l-viżitaturi. Bħala gvern se nibqgħu nkunu ta' spalla u noffru għajnuna finanzjarja addizzjonali lill kunsilli lokali sabiex jibqgħu jalmuna dwar is-sabiħ li jappartjenu fil-lokalitajiet tagħna. Is-Sindku Silvio spjega kif il-pjazza ewlenija tar-Raħal kienet inizjalment post żgħir fejn il-Gran Mastru de Paul kien iżomm modda tiegħu għall-kaċċa u bekk inħoloq raħal ġdid dak iż-żmien magħruf ukoll bħala Casal Nuovo. Il-kumitati kollha naħdmu id fit flimkien biex din l-400 sena mitwaqqif tal-lokal tagħna nfakkruh il-koll flimkien. Id-Direttur Artistiku spjega li se jsiru 5 avvenimenti prinċipali matul is-sena, il-koll ta' livelloli biex isaħħu s-sens ta' għaqda tar-residenti u japprezzaw l-istorja ta' Raħal ġdid b'esperjenzi kulturali ta' kwalità. Nhar is-Sibt li ġej ħatitlaq mill-pjazza l-kbira ta' Raħal ġdid ħassir qudiesa hemmhekk, l-ingwardja ħatniżżel lin-nies lejn Santu Baldesca, l-Knisja l-Antika ta' hekk. Hawnhekk imbagħad ħajnqara l-bandu ikunaw l-isparar tal-maskli insomma bħal ta' żmien il-Gran Mastru, u mbagħad ħajsir 3D mapping show kbir fuq il-faċċata ta' Santu Baldesca. 3D mapping show li jirrakkonta l-istorja l-400 sena ta' Raħal ġdid. Fit-tmiem tiegħu ħajġi inawgurat l-innu uffiċjali ta' Raħal ġdid.